Il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali iffirma ftehim ieħor mal-Fondazzjoni St. John Antid sabiex issostni s-servizzi tal-Fera Sor. Fera li l aħħari tagħha huwa li tgħin lill-vittmi tal-vjolenza domestika jintegraw lura fis-soċjetà. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif permezz ta' dan il-ftehim ġdid li ser jinkludi finanzjament ta' 130,500 euro fuq perjodu ta' 3 snin, Sor se tkun tista' tħaddem aktar nies biex bekk tipprovdi servizzi speċjalizzati u bekk din il-fera tkun aktar effettiva f'xogħla. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Nora Macelli e kif spjegat li dan il-ftehim sar lejliet il-Ġurnata Internazzjonali kontra l-vjolenza fuq in-nisa. Jummexxi minn nisa li kellhom l-esperjenza tul is-snin ta' vjolenza domestika tħarġu u issa wkoll ħajkunu impjegati biex ikomplu joffru servizz il ħaddieħor u jħarġu nisa oħra biex joffru s-servizz ta' mentoring ukoll. Hija spjegat ukoll kif dan il-ftehim se jservi ta' għajnuna kbira. Ħankunu nistgħu nimpjegaw 2 survivors full-timers u ħajkonna persuna part-time biex tkun tista' tkompli timmobilizza ħafna għajnuniet ta' kull tip mill-pubbliku biex in-nisa li nkunu qed ngħinuhom jibqgħu fuq saqajhom, jaħdmu fuq biex jimxu l-qoddim fil-ħajja. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-ftehim se jkun qed iwassal għal aktar appoġġ għal vittmi nisa kemm fuq livell individwali kif ukoll appoġġ mogħti lil gruppi. Qal ukoll il-Gvern se jkompli jgħin individwi u organizzazzjonijiet bħal dawn għax tassew jemmen fil-ġustizzja u l-ugwaljanza soċjali. Hawnhekk qed nagħmlu ftehim fuq fejn tidħol il-vjolenza domestika, dan huwa biżna l-50 ftehim ma' NGOs u l-impenn tagħna huwa ċar li nibqgħu naħdmu ma' kulħadd biex verament ikollna soċjetà mibnija u ġustizzja soċjali fuq kollox, f'kull aspett tagħha.